Aġenziji tal-aħbarijiet internazzjonali konfermaw l-assassinju fis-Somalja tal-Malti Polentny Formosa. Il-Malti illi kien jaħdem fl-istat ta' Puntland li hija żona ta' Somalja semi-awtonoma u meqjusa minn ħafna bħala sigura. Id-dettalji tal-assassinju huma tassew xokkanti. Bil-Malti inqatel permezz ta' diversi tiri ta' pistola f'rasu. Rapporti qed jattribwixxu dan id-delitt tal-militanti tal-Al-Shabaab fl-istess jum li fih seħħ ukoll attakk terroristiku ieħor fil-kapitali Somala Mogadishu. Jidher li kien raġel armat deskritt bħala żagħżugħ illi spara u qatel lil Formosa li kien qed imexxi proġett f'Bossaso għal DP World wara li f'Awwissu 2017 kien ħal kariga ta' manager ta' dan il-port. Fil-fatt sentejn ilu DP World kienu rebħu konċessjoni biex jieħdu f'idejhom il-port ta' Bossaso għal 30 sena. Dan kien wassal għal diversi protesti min nies tal-lokal. Polentny Formosa kien il-kap tal-intrapriżi li tmexxi l-kumpanija ta' tbaħħir P&O fis-Somalja. Il-Malti kellu miegħu uffiċjali tas-sigurtà fil-ħin tal-isparatura. Nies li raw l-assassinju jseħħ quddiem għajnejhom qed jgħidu li eżatt malli Formosa nqatel in-nies ta' miegħu sparaw u qatlu lill-aggressur. Formosa magħruf fost ħabu bħala id-Devil għamel snin twal jaħdem il-Freeport fuq il-Krejnijiet, fil-fatt huwa kien daħal mal-kumpanija fl-1993. Immedjata kienet ir-reazzjoni ta' xokk minn naħa ta' dawk kollha li ħadmu miegħu u jafuh mill-qrib. Ħafna stqarrew li jinsabu bla kliem għal dak li seħħ u estendew il-kondoljanzi tagħhom lill-mara ta' Polentny Formosa u l-familja kollha tiegħu. Aktar tard il-Mall ta' Freeport fi starrija qal li danu jum ta' niket għal dawk kollha li ħadmu miegħu u ddeskrivew lil Formosa bħala persuna ferriħija u dedikata għal xogħla. Dan l-assassinju mhuwiex l-ewwel wieħed ta' ħaddiem Malti li nqatel barra minn xtutna. Minn riċerka li għamilna jekk immorru lura għall-1965 f'dik is-sena kien inqatel żagħżugħ Malti li kien mar jaħdem fil-Bahamas. Aktar riċenti fl-1987 kienet inqatlet soru Maltija fil-Pakistan f'każ ta' sparatura li għadu mhux solvut. Dan id-delitt ta' Formosa iżda possibilment huwa l-ewwel wieħed ta' Malti illi safa vittma ta' militanti terroristiċi f'pajjiż barrani.